xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, inti s-sebbaħ il-ħolqien, jisalmulek l-art u s-sema, kull fil-ħodu l-oħla l-sin, jamlejja nisikħaj, għalix int tal-ħajja s-sin, fik is-seta, fik il-ħira, nitfawwara tal-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum 17 ta' Ottubru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' wieħed mill-iktar martri famużi fil-bidu tagħha. Ħanisimgħu ftit fuq Sant Injazju ta' Antiochja, isqof u martri. Injazju kien dixxieplu tal-Apostlu San Ġwan u t-tielet wieħed wara San Pietru li mexxa l-Knisja ta' Antiochja. Fi żmien l-Imperatur Trajanu ikkundannawh għal-mewt fl-Anfiteatru u ħaduh Ruma fejn sofra l-martirju fis-sena 107. U sejjer Ruma kiteb 7 ittri lil diversi knejjes, ittri mimlija għerf u tagħlim kbejr fuq Kristu, fuq it-twaqqif tal-Knisja u fuq il-ħajja nisranija. Eżis ħuti dan huwa għaddejs ta' importanza kbira għall-istorja peress li kien jaf lil San Ġwan l-Apostlu għalhekk għandu konnessjoni diretta mal-Apostli u stess irċieva l-martirju għal Ġesu. Ejjew nitolbu biex ta' bilħaq id-dem tal-martri ikkun żerrija tal-insara kif kien jgħid wieħed mill-orrief tal-Knisja tal-bidu Tertuljanu. Hekk anke fi żmienna il-Knisja għadha Knisja tal-martri Jeżis ħuti fadal min letteralment jiġi maqtul għal Ġesu, jagħti ħajtu għal Ġesu. Imma kull wieħed u waħda minna aħna wkoll imsejħin nagħtu ħajjitna għal Ġesu, forsi mhux billi inċarxru demna, imma billi l-mulej jitlob minna is-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum biex inkunu nsara veri. Mela b'xi mod kull nisran irid ikun martri u x'hekk billi hekk jgħid lil Ġesu iva, jgħid iva rrida talla u dan anke meta jfisser hekk li dak li jixtiequ jkollu jwarbu fil-ġenb. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu maħfra lil mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Charles u Karl u l-mejtin kollha tal-familji Paċ u Galja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti żejjen il-ġisem qaddejs tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-qaddis immartri, għatina lil martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema lil Sant Injazju ta' Antiochja, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu l-Efesin. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu skont ir-rieda ta' Alla, lil qaddisin u lil dawk li jemmnu fi Kristu Ġesu. Grazzja lilkom u slim minant Alla Missierna u minant Ġesu Kristu il-Mulej. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li barikna b'kull xorta ta' barka spiritwali
fis-smawiet fi Kristu. Hekk hu għażilna għalih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob l-rieda tajba tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja u tal-grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u l-għaqal kollu u għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li jogħġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fil-art. Il-kelma tal-mulej. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu rebħa l-emennija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u biħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom, intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibatilhom profeti u apostli huma joqtlu u jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-nisa li kollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxteret sa mill-ħolqien tad-dinja, ibda mid-demm ta' Abel sa d-demm ta' Zakkarija li erduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom, dan in-nisa li kollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom l-orrif tal-liġi, intom ħtaftu l-infietaħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħalltux u żammejtu lura lil min ried jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittiba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonsbuh biex jaraw jaqbdu xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħim. Dawk fostna eżisħuti li għandhom id-drawwa tant sabiħa tant qaddisa, hekk li jieħdu sem fil-qudiesa ta' kuljum li nagħmel appell lil kull min jista', eżisħuti b'mod speċjali, intkom eżisħuti li forsi intkom irtirati,
Hekk il-quddiesa ma nħduwiex sempliċement bħala m'għandix nagħmel l-mura l-quddiesa, però ovvjament min ikollu iktar ħin fuq ideħ jista' jgħid ħammura l-quddiesa jien u x'hekk biex nitlob għal dawk li forsi ma jistgħux imorru għal quddiesa jew dawk li forsi m'għadhomx imorru għal quddiesa żisħuti. Kemm ħaġa sabiħa. Hekk li tisma' l-kelma tal-Alla kuljum. San Pawl illum jagħtina dak l-innu sabiħ immens ta' tifħir lill-Alla mbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li barikna b'kull xorta barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Huwa l-ewwel kapitlu, l-ewwel versi anzi tal-ittra ta' San Pawl lill-Efesejn. Min jixtieq jimmeditah id-dar huwa silta sabiħa immens. Menna l-ittra ta' San Pawl lill-Efesejn l-ewwel kapitlu. Hekk huwa innu ta' tifħir lill-Alla, kemm ħaġa sabiħa meta nfaħħru lill-Alla. Eżisut meta nirringrazzjawh. Kemm jagħmlilna ġejt anke lienna għax min jidra jfaħħar u jirringrazzja l-Alla anke umanament iswielu ta' ħafna ġejt għax jidra jiffoka fuq il-pożittiv. Ix-xitan lienna waħda mit-tentazzjoni il-kbar li jagħmlilna hija li jipprova jwassalna li naraw biss in-negattiv. Fil-ħajja hemm negattiv, hemm qiebes, però hemm sabiħ ukoll. U biex aħna nkunu f'saħħitna mentalment u spiritwalment u fiżikament tajjeb li naraw l-istampa sħiħa. Hekk narfu li fil-ħajja hemm liebes u hemm iċ-challenges u hemm l-isfidi u x'hekk tal-ħajja, per hemm ukoll is-sabiħ. U kemm jagħmlilna ġejt meta aħna nidraw inroddulu ħajr lill-Alla, nidraw ninnutaw is-sabiħ u nirringrazzjaw l-Alla tiegħu għax lil moħħtana nittrenjawh biex jidra jara s-sabiħ eżisħuti. Hekk hu l-Vanġelu tal-lum. Ġesu qed ikun jiebes mal-kittieba u mal-Fariżej kif smajna f'dawn l-aħħar ġranet għaliex. X'ikkundanna Ġesu fil-kittieba u l-Fariżej? Jikkundanna l-ardnubiet. L-ipokresija. Jiġifieri li jridu jidru qaddisejn u perfetti f'għajnejn in-nies. Però mbagħad jafu u kuntenti li f'qalbhom hemm il-ħażen, hemm l-egoiżmu, hemm il-kilba għall-flus. Eżisħut, u dan huma l-ar dnubiet li jista' jkollu l-bniedem. Hemm dawn huma nies egoisti, nies li fejn jidħol il-ġid tad-dinja jaħsbu biss fihom infushom. Eżisħut, u għalhekk Ġesu jikkundannhom bl-aħraġ. Dan huma nies neqsim mis-sinċerità li toġbu wisq lill-Alla s-sinċerità. Eżisħut, l-umiltà, is-sinċerità l-imħabba huma l-qofol ta' dak kollu li nemmnu fih aħna. Eżisħuti. U min ma jkun sinċir, eżisħuti, min jkun ipokrita, min jikdeb u jdawwar il-verità biex jidher sabiħ quddiem in-nies, imbagħad f'qalbu ma jimpurtax għax jaċċetta il-ħażen kollu tad-dinja eżisħuti. Laqqasu stess ma jgħix kuntent ja ħasra. Għax il-verità ma jkunx jaf x'inhi, ma jafx jgħix il-verità. Il-bniedem li jgħix fil-ħażen, il-bniedem li jitħabbeb mal-ħażen, l-ikbar ħsara jagħmilha lilu nnifsu eżisħuti. Jagħmilha lilu nnifsu dak li qed jgħid Ġesu għalhekk qed ikun jiebes magħhom. Mhux għax ma jħobbhomx jew jobodhom, ma huma qalbhom jibsa. Kellhom bżonn li Ġesu jixxejkhom. Kien hemm xi wħud minnhom li jarfu l-verità mal-maġġoranza tagħhom komplew jafġu. Infatti x'in Ġesu joħroġ minn hemmhekk jgħidilna u x'hekk li jibdew irossuh bil-mistoqsijiet biex jakkużawh. Eżisħuti. U hemm mistoqsija jew aħjar affermazzjoni li jagħmel Ġesu l-dawn nies li għandna bżonn ħafna nirriflettu fuqha. Mo speċjali aħna n-nies tal-Knisja, aħna s-saċerdoti. Eżisħuti jisimgħuha. Ħażin għalikom, intom l-orrif tal-liġi, intom ħtaftu l-muftiħ tal-erf. Il-muftiħ tal-erf hija l-kelma tal-Alla ta' ħtaftuh f'idejkom biex imbagħad intom stess ma tħaltux. U żammejtu lil min rid jidħol minn l-kelma tal-Alla li Alla afda lill-poplu tiegħu intom ħtaftuha f'idejkom. Ma għallimtuwiex il-poplu, jew għallimtu lill-poplu dak li ridtu intom u tradizzjonijiet tal-bnedmejn qed jgħidilhom Ġesu u x'hekk. U laqqas intkom ma ħabbiltu moħħkom biex tgħaddu minn dan il-bieb tal-erf, il-bieb tal-erf li jagħtina Alla. Ejjew għalhekk eżisħut illum nitolbuh il-mulejjenna ħalli nfittxu l-erf tas-sema
L-erf tas-sema li nsubuh biss fil-kelma tal-Eżis Ħuti, mhux l-erf tad-dinja l-erf tad-dinja jonfoħ, l-erf tad-dinja importanti imma sakemm il-bniedem jibqa' umli. L-erf ta' Alla irressaqna lejn il-mulej, l-erf ta' Alla jagħmilna bnedmin skont il-qalb tiegħu. L-erf ta' Alla isibilna t-triq tal-vera paċi, it-triq tal-ħajja, it-triq tal-ħajja ta' dejjem. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna nfakru llum ix-xhieda ta' Sant Injazju għal Kristu bil-martirju tiegħu, nitolbu l-Alla l-grazzja li nozzu it-tagħlim li ħallilna fl-ittri tiegħu ħajkun dawl għalina fil-mixi tagħna lejn is-sema. Mulej Ġesu, Sant Injazju kellu ġieħ li ma bħalu għal Knisja ta' Ruma imqazza mit-tagħlim u l-martirju ta' San Pietru u San Pawl. Għatina li nozzu t-tagħlim kollu l-suċċessuri ta' San Pietru minn Ruma jxandru dil-Knisja kollha nitolbu. Mulej Ġesu, Sant Injazju għallimna li fejn hemm l-isqof hemm il-Knisja ta' Kristu. Għatina li nħobbu nuru ġieħ lill-isqof tagħna Anton u lill-kulleġġ kollu tal-isfijiet lil mulej sejjaħ biex ikunu rajja u assisa ta' ruħna nitolbu. Mulej Ġesu, Sant Injazju ried li dawk kollha li jemnu fejk ikunu ħaġa waħda flimkien miegħek, saħħaħ il-fidi tagħna li torbotna flimkien fl-istqarrija ta' fidi waħda. Mulej Ġesu, Sant Injazju bil-martirju tiegħu kiseb il-kuruna tal-glorja fis-sema. Għati l-glorja ta' dejjem lil ħutna l-mejtin kollha, mod speċjali dawk li għalihom qed nofru is-sagrifiċċju tal-quddiesa nitolbu. Mulej Ġesu, Sant Injazju xtaq li jkun ħobsa għalejk maġum minn snien lil juni fil-martirju tiegħu. Ħatina l-qawwa biex nilqgħu kull tiġrejb ħanibqgħu fidili lejk nitolbu. Min qalbnek nitolbu lis-sinodu tal-isfijiet li isseħħ bħalissa ġewwa Ruma flimkien mal-Papa u anke il-vista li qed jagħmel l-isqof fil-parroċċi kollha Tawdex, vista pastorali minnhom joħroġ ħafna u ħafna ġid spiritwali għad-djoċesi tagħna u għad-dinja kollha Eżis Ħuti. Ejjew nitolbuh il-mulejjek għax-xita. Mulej, nafdaw fidejn l-om tiegħek Marija t-talba tagħna ħatressa ilek din l-art tagħna ċċana għax-xita mulej. Nitolbuk ikollok ħnina minna. Nitolbuk ukoll mulej tibatilna xita mis-sema, xita ta' grazzji biex hekk tixbidna lejk, biex dawk fostna li tbedu minnek mulej tressaqhom mill-ġdid lejk biex tallimna li fit-triq tal-Evanġelju hemm vantaġġ kbir għax hemm l-imħabbem ir-rispett, hemm l-għaqda, hemm il-paċi tal-qalb. Min qalbna mulej nofrulek ukoll il dawk ħafna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, ma ninsew qatt il-ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb dawn il-persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom Eżis Ħuti nitolbu mod speċjali għal dawk li forsi għaddin minn xi żmien diffiċli fil-ħajja ta' forsi mart mentali jew xi mument mudlam ieħor biex ma jaqtawx qalbhom, biex aħna nofrulhom l-imħabba u l-attenzjoni li għandhom bżonn. Fiskiet nofru lil mulej it-talba tagħna. Mulej Ġesu Kristu, Iben Alla l-ħaj, għatina l-grazzja li nkunu dejjem nixtiequ lilek li miet wirixu xtajt għalina biex bħal Sant Injazju meta jasal il-waqt nidħlu fil-għena tiegħek għal dejjem, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ti
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejdin l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek kif oġbok tilqa' s-sagrifiċċju ta' ħajtu li joffrilek l-Isqof Sant Injazju ta' Antiokkja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu maġun f'ħobb safi bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, dmir tagħna u għajn ta' salvazzjoni, nirroddulek ħajr dejjem u kull imkien, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, u li nollu ismek fit-tifħir tal-qaddisin tiegħek, fit-tbatijiet li huma ġarbu jiddi l-ġmiel tal-ġubijiet ta' qawwietek, huwa int li trawwam il-ħeġġa tal-fidi tagħti l-qawwa tal-perseveranza u fit-taqbida twassal sar-rebħa bi Kristu Siedna. Għal dan l-emil tat-tieba tiegħek ismewitu l-art jollu lejk għanja ġdida ta' qima, u aħna flimkien mal-anġli kollha tas-sema inxandru bla eda it-tifħir tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma' speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Charles u Karl u l-mejtin kollha tal-familji Paċ u Galja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Sant Injazju ta' Antiokkja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu.
Ejja ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija llum il-ħames li jfakkarna il-jum li fih Ġesu waqqaf l-Ewkaristija. Ejja nitolbuh iqaddes lienna, jibdel lienna biex imbagħad permezz tagħna jibdel oħrajn. Ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bil-ħobs tas-sema, aħna u nfakru d-daħla ta' Sant Injazju ta' Antiokkja fis-sema, qawwina b'dan il-ħobs biex jagħmilna nsara tas-sew fl-isem u fl-emejl bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mit-twaqqif tal-BOV nhar il-ġimgħa għada 18 Ottubru ser jinżamm kunċert ta' mużika sagra fis-santwarju tagħna. Il-kunċert jibda fis-7 huwa mingħajr ħlas, għalhekk kulħadd huwa mistieden. Ta' min ifakkar li l-Bank of Valletta kien sponsorja ir-restawr ta' 12 il-pittura ta' Envin Cremona. Talba tar-Rużarju għal paċi faqda sħiħa mas-santwarji tal-Mediterran nhar il-ħadd li ġej 20 Ottubru ser issir fuq it-suntier tas-santwarju ir-Rużarju u Flambeau bħala talba għal paċi. Ejjew ninaqdu flimkien biex fis-6 nitolbu għal waqfien mill-gwerra. Ħanejdu issa 3 Avumarijiet fġieħ it-3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nofruhom biex il-Mulej jibatilna ix-xita li tant għandna bżonn u biex jibatilna wkoll il-paċi. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.